Il-kunċert mużikali tant maħbub mill-Maltin, Rockestra, li issa ilu jittella sa mill-2009, se jirritorna nhar is-26 ta' Settembru li ġej fl-MFCC f'Taqali. L-edizzjoni għal din is-sena li mill-ġdid se tkun bris il-Malta Community Chest Fund se ġib l-isem What a Wonderful World u se tkun b'dedika speċjali għal mibki surmast Aurelio Belli li miet f'April li għadda. Belli jibqa' magħruf fost l-oħrajn kemm kien ta' spalla biex Rockestra jkompli jikseb suċċess sena wara oħra. Dan kollu tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Palazz ta' San Anton mill-President Miriam Spiteri de Bono li taħt il-patronċinju tagħha jittella dan l-ispettaklu annwali. I sostniet li waqt li n-nuqqas ta' Surmast Belli se jinħass bil-kbir, xorta waħda l-aspirazzjoni ta' dawk kollha involuti ili nata spettaklu mill-isbaħ kif kien jisħaq l-istess mużiċist rinomat. Il-moħħ wara Rockestra, Paolo Borg Bonaci, spjega kif il-preparamenti ilhom għaddejjin ix-xhur b'repertorju ta' mużika vasta li wkoll se tkun qed tiċċelebra l-ħajja waqt li kull dħul mill-attività jmur favur dawk f'sitwazzjonijiet diffiċli fis-soċjetà. Aktar minn hekk qed issir kollaborazzjoni mal-Kunsill Malti għall-Arti biex tikkumplimenta l-ispettaklu tittella wirja dwar edizzjonijiet passati tal-kunċert. F'kummenti ma' One News, Borg Bonaci ta' toma tal-edizzjoni ta' din is-sena fejn il-mużika se tkun taħt id-direzzjoni ta' 3 surmastrijiet, Daniel Kawki, Kevin Abela u Alejandro Spiteri Monsignor. Rockestra speċjali għax anka ħafna mill-mużika li għażilna hija mużika li rajna diġà f'orkestri passati li huma tal-pinna ta' Aurelio. Ġifieri Aurelio ħajqa jgħix magħna ħajkun wieħed mill-artisti fuq l-istage u allura ħajqa jgħix f'orkestra din is-sena wkoll. Għandna wkoll elementi li ħajerġgħu jingħaqdu l-anime ma' Pamela, għandna kantanti bħal Gianni, bħal Chris, Konrad Pule. Il-biljetti għall-attività jistgħu jinkisbu minn fuq is-sit showshappening.com.